Id-donazzjonijiet li l-Partit Nazzjonalista rċieva bl-awguri lil Edi Fenekadami fl-okkażjoni ta' għeluq sninu laħqu somma ta' 16,500 euro. L-4-7 ta' frar, il-President Emeritu Edi Fenekadami, ex-Prim Ministru u ex-Kap tal-Partit Nazzjonalista għalaq 84 sena. Biex il-pubbliku jkun jista' jawgura lil Edi Fenekadami, il-Partit Nazzjonalista organizza ġurnata speċjali li matula fuq Radio 101 uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista u membri parlamentari kienu qed jilqgħu bit-telefon l-awguri b'donazzjoni ta' 10 euro tal-pubbliku. Is-somma li nġabret bl-awguri lil Edi Fenekadami kienet rekord meta wieħed iqis li d-donazzjonijiet ingħataw f'perjodu qasir ta' 14-il siegħa. L-ismijiet ta' min ċempel u awgura lil Edi Fenekadami se jitwasslu mill-Partit Nazzjonalista lil President Emeritu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija l-erba' żar ukoll lil Edi Fenekadami fir-residenza tiegħu f'Birkirkara, fejn Adrian Delija iddeskriva din iż-żjara bħala waħda emozzjonali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Edi Fenekadami kien ifisser it-tama u ispirazzjoni għal pajjiżna.